Issa li kieku San Pawl kellu jaqbatu jiġi llum. Kif nilqaw? Ninsab live minn ġewwa Detention Department fej il-biraħ bil-lej daħlet dajsa klandestinament u ħabtet ma' gżejjer li hemm f'San Pawl. Jien San Pawl. Iva bekk semmejni hekk għaliex battinti. Fil-fatt Manuel Island semmejni hekk għaliex kien ħabat Manuel. Jien ħatta xej bikbirax mal-Inlandja jibdew jgħidu li kollha go back to your country. Aħna hekk nagħmlu għal dawk in-nies kollha li jitlu mingħajr permess f'pajjiżna. Allura x'beħsibek tagħmel? Jien alla noħroġ minn hawn. Issa toħroġ Paul minn hawn m'għandekx ċans. Jien Roman ta'. Ek mod ieħor hekk tista' lix ovvjament bl-ID card tista' tgħaddi. Aħna li qegħdin fix-Schengen tista'. X'inhu x-xogħol li ħad tkun qed tagħmel? Jien nikkonverti n-nies xogħli. Bħal Joseph Tarani issa mela, tixraqlek. Ma nafux il-Joseph. Isma' ħija tinħossni isni ras maqtuha. Stenna ftit la tmur Ruma mela ħadħossok ħafna iktar hekk. Naddi l-linja lura lilkom shooters, grazzi u dak kien kollegament minn għandna.